Il-Prim Ministru Robert Abela żar il-kumpless tal-Containers u Group Page f'Ħalfar fejn iltaqa' ma' diversi sidien u ħaddiema ta' kumpaniji loġistiċi flimkien mal-Assoċjazzjoni tal-Operaturi ta' Group Page. Dan il-kumpless f'Ħalfar joffri spazju ċentralizzat għal konsenji li jaslu f'Malta minn diversi pajjiżi f'ammonti żgħar. B'dan il-mod il-konsenji jiġu miġbura u mqasmin b'mod aktar effiċjenti lin negozji żgħar u medji li ma jagħmlux użu minn containers sieħ billi joffri soluzzjonijiet aktar affordabbli. Fl-istess waqt permezz ta' dan is-servizz jiġi evitat li fit-toroq ta' pajjiżna jkun hemm inqas containers li jiġu trasportati u allura inqas vetturi fit-toroq. Minn barra hekk dan il-kumpless għandu rwol biex jiffaċilita u jaġġel il-proċess ta' dwana u bekk isaħħaħ il-kompetittività tan-negozji Maltin fis-swieq globali. Fi-żjara tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela spjega kif il-Gvern jirrikonoxxi rwol kruċjali li għandha din il-faċilità fil-katina tal-loġistika u fl-iżvilupp tal-kummerċ f'Malta. Matul din iż-żjara l-Prim Ministru kellu wkoll l-opportunità li jiltaqa' mal-ħaddiema ta' dwana fl-uffiċini tagħhom u kien akkumpanjat mill-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet.